Il-Gvern qed jgħid li dwar l-abort se jiltaqa' ma' kulħadd biex jifhem it-tħassib u l-biżgħat ewlieni ppreżentat mill-emenda iżda minkejja li fl-ewwel ta' Diċembru l-koalizzjoni Inti Tista' Salvani kienet kitbet lill Prim Ministru għal laqgħa urġenti għadha s'issa bla tweġiba. Il-koalizzjoni u l-grupp ta' 80 espert qed iħeġġu lill-Gvern biex ġenwinament jikkonsulta fil-waqt li jżomm mal-weda tiegħu illi ma jintroduċix l-abort. Sal-lum jidher li l-Gvern irid jisma' biss mill-lobby favur l-abort filwaqt li jinjora kompletament il-koalizzjoni u l-esperti li huma appoġġjati minn petizzjoni ta' aktar minn 25,000 firma. Mirjam Xiberras, chairperson tal-koalizzjoni, insistiet li huma għadhom qed jistennew li jiġu konsultati mill-Gvern. Fi stqarrija intqal li hija ħasra li l-Ministru Fern għażel li jpinġi tħassib ġenwin ta' tant Maltin bħala hype, sempliċiment għax ma joqogħdux fuq il-kelma tiegħu. L-istqarrija tajt li l-Gvern għandu jaraf li l-proposta attwali għandha periklu u potenzjal li tiġi abbużata u li sempliċiment bidliet kosmetiċi u kliem ieħor biex iserraħ il-moħħ min-naħa tiegħu ftit li xejn ibidlu dan kollu. Il-koalizzjoni u l-grupp ta' esperti huma impenjati li jippreżentaw proposti li jiżguraw il-protezzjoni tal-ommijiet f'sitwazzjonijiet ta' teddida għal ħajja. Dan fil-waqt li jiżguraw li l-ħajja ta' trabi mhux imwielda tkun protetta mir-riskju ta' terminazzjoni għal kwalunkwe raġuni mhux ġustifikata taħt it-terminu wiesa' tal-kelma saħħa għaliex dan ikun ifisser abort.